Għal darbohra Roberta Bella spiċċa f'paniku sieħ din id-darba brabta mal-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew li firma l-jom stess. Dan ġi konfermat minnu stess waqt li kien qed jiġi intervistat fuq One Radio wara jimsat attakki kontra l-Unjoni Ewropea u lejn il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Roberta Bella kien ħoloq narrattiva sieħa li l-mexxejja Ewropej se jkunu qed jibgħatu l-uliedna jiġġieldu fil-gwerer sabiex jipprova jifret il-pajjiż u jbeżza lin-nies. Issa kienu stess li kontra l-istqarrija li ħareġ qabel mal-mexxejja Ewropej fuq l-infiq għad-difiża. L-istrateġija tal-Partit Laburista hi li jgħidu li bis-saħħa tal-Gvern Malti se tiġi rispettata n-newtralità, ħaġa li qatt ma ġiet kontestata mill-Unjoni Ewropea. Persuni li tkellmu għal News qalu kif il-Prim Ministru spiċċa jiġi mwarrab u iżolat fi Brussell riżultat tan-narrattiva li qed jagħmel f'Malta kontrihom. U minkejja l-isforzi kollha biex jaħbi din in-narrattiva minnhom qed jindunaw li qabel għandu żewġ tuċuħ. Għalhekk kont f'pożizzjoni li jiena stajt ma noġġezzjonax għal pija tal-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew. Il-konklużjonijiet maqbula mill-mexxejja tal-Istati Membri inkluż Roberta Bella jgħidu li l-Unjoni Ewropea hija impenjata li żżid it-tħejjija u l-kapaċitajiet tad-difiża ġenerali tagħha biex laħaq mal-ħtiġijiet u l-ambizzjonijiet tagħha fil-kuntest ta' taddid u sfidi ta' sigurtà li qed jiżdiedu.